Il-ġimgħa filgħodu kien iffirmat ftehim kollettiv settorjali bejn il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u l-UHM Voice of the Workers fisem l-istaff diplomatiku impjegat mal-istess Ministeru. Dan il-ftehim wasal wara diversi snin u f'kumment ma' Net News il-kap eżekuttiv tal-UHM Josef Vella qal il-ftehim u rikonoxximent xieraq għal settur ta' ħaddiema li jaħdmu fis-silenzju u li iżda jagħmlu xogħol ta' importanza kbira. Mhux biss titjib għal dawk li huma preżentament qegħdin hemmhekk imma wkoll titjib għal dawk li ħajkunu aspiranti li jidħlu f'din il-karriera wkoll. Aħna nawguraw li jkun hemm ukoll minnhom. Josef Vella kompla l-ħaddiema diplomatiċi jaħdmu b'etika, professjonalità u b'diliġenza kbira. Minnaħa tiegħu il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Carmelo Abela qal dan il-ftehim settorjali u rikonoxximent xieraq għal 123 persuna li jaħdmu fil-Korp Diplomatiku Malti. Kompla li n-numru mistenni jitlaq għal 133 u l-ħsieb hu li jkun hemm aktar reklutaġġ ta' staff diplomatiku. U semma li fil-ftehim m'hemmx distinzjoni bejn il-ħaddiema diplomatiċi bbażati fl-ambaxxati u l-konsolati u l-ħaddiema bbażati fil-Ministeru għaw Malta. Carmelo Abela qal li l-Gvern ikompli jifrex il-preżenza diplomatika tiegħu bil-ftuħ tal-ambaxxata fil-Ghana, l-ewwel ambaxxata Maltija fl-Afrika Ċentrali. Bħalissa għaddejjin tħejjiet biex tinfetaħ ambaxxata Maltija fil-kapitali Ġappuniża Tokyo u konsolat fil-Marokk.